F'dawn l-aħħar jiem ma' 60 soldat mill-Forzi Armati ta' Malta iddedikaw parti kbira minn ħinhom biex iħejju għas-Sibt li ġej, meta fil-Pjazza tal-Imdina se jtellaw kunċert bris il-Fondazzjoni Marigold. Tkellimna mal-Maġġur Edric Zara li tkellem dwar il-mużika varjata li se jisimgħu dawk li se jattendu. Is-Sibt għandna kunċert varjat, għandna kunċert bħala mużika li għandna mużika rock, għandna mużika klassika u għandna wkoll mużika semi-klassika. B'differenza l-kunċerti oħra, l-kunċert ta' nhar is-Sibt se jinkludi aspetti lil hinn mill-mużika. Infatti, grupp ta' soldati se jagħmlu l-breakdance biex bekk jesponu t-talent pajżan tagħhom. Il-ftuħ ħajkun daqsxejn differenti għax qed nagħmlu qed inħaltu l-aspett operattiv tal-Forzi Armati ta' Malta ma' aspett ċeremonjal tal-Armata. Allura ħajkun hemm dak il-mix tista' tgħid ta' mużika u affarijiet oħra. Huma diversi l-kantanti li se jagħtu l-kontribut tagħhom għal dan il-kunċert. Ewlenin fosshom Chris Gregg, Georg Zammit, Ivan Gregg, Mardi Farrugia u Louisiane Bartolo. Għalkemm idħulu mingħajr ħlas, donazzjonijiet huma mħeġġa hekk kif il-flus li jinġabru se jmorru għall-Fondazzjoni Marigold. Il-preparamenti huma kbar, il-challenges loġistiċi huma kbar, biss aħna qed nagħmlu minn kollox ħalli dakinhar ikollna kunċert sabiħ, kunċert li nkun nistgħu niġġeneraw biżżejjed flus ħalli ngħadduhom għall-għan nobli għall-karità.